L-opinjonista qrib il-Partit Nazzjonalista u l-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Ranier Fsandni, qal li dawk li jaħdmu għall-gvern ta' Roberta Bela huma ħnieżer bl-lipstik aħmar. Dan l-attak fl-aħħar ġurnata tal-kampanja elettorali għamlu f'artiklu ippubblikat fit-Times. Saħansitra Fsandni qal li l-Prim Ministru Roberta Bela mhuwiex soċjalist u s-soċjalisti veri kollha jafu li l-unika ħaġa ħamra dwar dan il-gvern hija l-lipstik li jpoġġi fuq il-ħnieżer li jaħdmu miegħu u jimxu warah. Huwa kompla jgħid li taħt gvern laburista in-nies għandhom snierhom mafusin u mhumiex jorqdu sew għax skontu għandhom l-irqat infixkel. F'dan l-istess artiklu Ranier Fsandni kompla jgħid li minkejja li l-Prim Ministru jgħid li għandu ħafna x'joffri, però għalih mhux qed jagħmel l-intervisti. Dan minkejja li l-Prim Ministru Roberta Bela ħasem f'5 dibattiti waqt din il-kampanja elettorali u dejjem wieġeb kull mistoqsija tal-ġurnalisti. Bil-kontra ta' dak li jagħmel il-kap nazzjonalista Elix Borġa kif meta jiġi mistoqsi mill-ġurnalisti jgħidilhom biex minflok jibatu email.